nifsi mnilien, dalla ħarsena u nofs, naħdem bħala compliance u corporate service officer. Bħala compliance officer u għali nara l-kumpaniji li nisservisjaw qed jimxu with the regulation li il-regulatur ta' Malta li għal MFSA jagħmel skont il-kumpaniji u li l-kumpanija wkoll qed timxi skont il-proċeduri li għandha tagħha nneffisha. Parti minn xogħli wkoll nipprepara rapporti għall-kumpanija u nippreżentahom lid-diretturi tal-kumpanija. Nieħu ħsieb ukoll l-onboarding tal-klijenti u li naċċetta l-klijenti ġew il-kumpanija. Bħala corporate services officer nassistu l-kumpanija biex jibdew il-business tagħhom. Il-ġurnata tiegħi hija vera differenti minn kull jum, kolli ġurnata kollha meetings nintaqa' mal-klijenti, ġurnata oħra nipprepara rapporti u parti li joġobni mix xogħol tiegħi għax dejjem differenti. L-isfidi tal-ġurnata huma bażikament li titlaħħaq ma' kull klijent, parti minn hekk hemm ix-xogħol ta' kuljum li huwa relatat iktar ma' back office li nippreparaw reports. Huwa sfida li titlaħħaq ma' kollox bażikament fil-ġurnata. Is-sodisfazzjon tiegħi huwa l-iktar meta l-klijent ikun sodisfatt u meta jirnexxi li nagħmel dak li nkompli ngħid u dak li l-klijent ikun staqsini biex nagħmel. Ħari li nagħti lill-istudenti huwa li jaħsbuha sew qabel ma jfittxu xogħol, ma jaġlux fid-deċiżjoni tagħhom, jaraw li x-xogħol li ħajamlu jifmuh u jogħġobhom. L-ewwel step biex timxi l-qudiem għax jekk jogħġbok sa tkun sew żgur fix-xogħol.